Kif din il-ġimgħa jitfakkar jum il-ħaddiem, il-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kompla biżjarat tiegħu fost il-ħaddiema sidien tal-ħwienet, stabbilimenti kummerċjali u anke lukandi. Dan sabiex jisma' l-isfidi ta' dawn il-ħaddiema li qed jesperjenzaw ta' kuljum. L-ewwel żjara tiegħu kienet f'Bay Street fejn Bernard Gregg żar il-ħwienet f'dan l-istabbiliment kummerċjali fosthom dawk tal-ħwejjeġ u tal-ikel. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista jwieħed ħidma ma taqta' xejn għall-ħaddiema li huma s-sinsla tas-settur kummerċjali u dak turistiku. Net News tkellem ma' Chief People Officer ta' Bay Street, Maxine Desira, illi spjegat l-importanza tal-ħiliet li għandhom il-ħaddiema f'pajjiżna. Il-ħaddiem huwa kollox illum il-ġurnata, mingħajrhom ma nimxux, ma nikkwostawx is-suċċess li qed naraw u li qed nippjanaw li ħajkonna wkoll fil-futur, so huwa kollox. X'nagħmlu? Nisimgħuhom, inkunu magħhom, naraw minn xi jgħaddu kuljum, iċ-challenges ta' kuljum tal-ħajja personali kif ukoll fuq iċ-challenges tax-xogħol. Naħseb dak huwa l-unika mod biex nifhmu eżattament ħaddiem x'ikollu bżonn u kif nistgħu ngħinu min-naħa tagħna. Iż-żjara komplit f'lukanda rinomata f'Parcheville fejn Bernard Gregg kompla jiltaqa' ma' impjegati li jaħdmu fis-settur tal-ospitalità. Iż-żjara tiġi fit-tmiema b'laqgħa ma' tmexxija tal-kumpless Bay Street. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista wieħed direzzjoni ċara l-iktar investiment sabiex pajjiżna jagħmel qabża tant meħtieġ għal quddiem. Investiment ta' kwalità mhux biss fis-settur privat iżda anke sabiex tintwera r-responsabilità mingħata tal-Gvern tal-ġurnata fejn jidħol l-ambjent pubbliku u l-infrastruttura. Mhux biżżejjed anki għat-turist illi ikollok hotels u stabbiliment ta' kwalità ma mbagħad joħroġ barra u jsib it-telqa nuqqas ta' ndafa, nuqqas ta' investiment u nuqqas ta' sigurtà. F'dan is-sens nibqgħu impenjati bħala partit li fil-pjan holistiku tagħna anki għat-turist ikun hemm proprju dawn il-ħsibijiet illi bla dubju se jkunu qegħdin jixprubrawna biex nagħtu anki verament il-prodott ta' kwalità ħalli lejn Malta nġibu it-turist ta' kwalità. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm ix-Shadow Ministers Robert Kutajjar, Ivan J. Bartolo u Mario De Marco.